Waqt li bħalissa jinsab għaddej il-famuż pjan tal-Gvern ta' bini ta' toroq, proġett li se jiswa 700 miljun euro minn flus il-poplu, ħafna kunsilli lokali qed jinmentaw għal fatt li mhux qed jiġu konsultati dwar it-toroq magħżula u x-xogħol kif se jsir. Proġett li se jinkludi miljuni kbar ta' euro li se jmorru biex numru ta' toroq Maltin jingħataw kissja tarmak biex imbagħad jerġgħu jsiru iktar tard. B'każijiet ukoll ta' toroq li m'hemm bżonn li jiġu rranġati iżda xorta waħda qed jinqalgħu. Dan kollu bi flus li se jittieħdu mill-fondi pubbliċi. Il-Kunsillier tal-Partit Nazzjonalista fil-lokalità ta' Taxbiex, Eugenio Mizzi, ikkonferma dan kollu fejn qal li bħala parti minn dan il-proġett tal-Gvern triq partikolari f'din il-lokalità qed terġa' ssir wara li din kienet diġà ġiet irranġata mill-Kunsill Lokali. Fi kliem sempliċi, il-Kunsill Lokali investa l-flus għal ġid tar-residenti, ġie l-Gvern u qala kollox. F'post fuq Facebook Mizzi qal li għal darb'oħra qed naraw illi s-suppost Gvern li jisma' mhu jikkonsulta xejn u l-Kunsill fl-ebda ħin ma kien jaf xogħol kien se jsir. Triq Sertem Iżammit ingħalqet u se tingħata t-tarmak meta din it-triq kienet fi stat tajjeb ħafna. U dan meta f'Taxbiex hemm toroq ferm qar minn din it-triq, bħal pereżempju triq Abate Regord, triq ix-Xatt, triq l-Imrad u triq ir-Rampa li jeħtieġu jsiru. Il-ħaddiema qed ikissru l-bankini ta' triq Sertem Iżammit u qed jinbidlu l-kanen tal-ilma meta dawn kienu nbidlu mill-Kunsill Lokali ta' Taxbiex bi spejjeż li ammontaw għal madwar 8,000 euro inqas minn sentejn ilu. Dan kollu jkompli jikkonferma dak li qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija li ilu xhur sħaħ jitfadawl fuq il-fatt li l-flus tan-nies ma jistgħux jintużaw hekk. U jekk isir proġett dan għandu jsir għax verament hemm bżonnu u mhux jinħlew il-flus fix-xejn.